Il-General Workers Union tajt li l-miżuri li tħabbru fil-budget se jtaffu biss ftit mill-piżijiet li qed iġġorr il-middle class. Qalet li ż-żieda fiċ-Children's Allowance u l-possibilità ta' żieda fil-leave tal-maternità mhux se jtaffu l-piżijiet il-kbar li qed iġorr il-poplu, iktar u iktar li dawn l-inċentivi jolqtu biss faxxa żgħira tal-poplu Malti. Il-General Workers Union reġgħet insistit mal-Gvern li l-kontijiet tad-dawl u l-ilma jiġu riveduti l-isfel filwaqt li jagħti garanzija li mhux ser jerġgħu jolew is-sena d-dieħla. Fir-rigward tal-leave tal-maternità, il-General Workers Union se tippersisti li l-ħaddiema jingħataw paga sħiħa fil-każi fejn il-paga tkun aktar minn €160 fil-ġimgħa li jiddikjara l-Gvern. Il-General Workers Union għamlet ċara li ma taqbilx mal-amnestiji tal-VAT għaliex imorru kontra kull prinċipju tal-ġustizzja soċjali. Il-budget 2012 ma jsemmix kif se jiġi indirizzat ix-xogħol prekarju u minn fejn se jdaħħal €46 miljun aktar mill-bolla tas-sigurtà. Il-General Workers Union temmet tajt li bl-attitudni tiegħu il-Gvern mhux qiegħed jaħdem bis-serjetà biex inaqqas mill-piżijiet li huwa stess tefa' fuq il-poplu u minħabba f'hekk il-poplu mhux qed ikollu ħajja aħjar.